Huwa kruċjali li jibdew isiru kontrolli tas-saħħa obbligatorji kull 3 xhur għal dawk li jaħdmu f'massage parlors. Dan qalu tabib Filip Karabot f'intervista lil Orizzont fejn tula issuġġerixxa dan kollu. Filip Karabot li kien imexxi l-Geo Clinic Nazzjonali u li issa imexxi Geo Clinic privat qal li minflok is-sitwazzjoni preżenti ta' free for all nagħlqu għajnejna u li pretendu li kollox huwa tajjeb li jibdew isiru kontrolli tas-saħħa u qal li jekk mit-testijiet li jsiru jirriżulta li hemm xi mart jew infezzjonijiet m'għandix tingħata liċenzja ta' xogħol. Fir-rigward tal-imamar trasmess sesswalment huma l-aktar prevalenti, il-maġġor parti tagħhom qegħdin jiżdiedu, iżda Karabot qal li s-sifilide hija waħda mill-aktar prevalenti. L-aħħar statistika li ħarġet fuq rapporti lokali wrew li aktar minn 500 raġel marru jagħmlu test wara attività sesswali ġewwa massage parlor. L-istess statistika tgħid li kważi wieħed minn kull 10 mill-irġiel ammettew li ħallsu lil persuni li jaħdmu f'dan is-settur għal attivitajiet sesswali. Karabot qal li m'hemm xejn ġdid minn dawn ir-rapporti għax li msejħa massage parlors u gentlemen's clubs fil-parti l-kbira tagħhom jintużaw għal skopijiet sesswali. U għażid jgħid li meta wieħed jipprova jipprojbixxi dawn il-postijiet jistgħu jibdew jaħdmu bil-moħħbi u tagħmilhom saħansitra aktar riskjużi għal kulħadd.